fitmim il-ġimal partit nazjonalista kien impenjad b'diversi attivitajiet f'Għawdex li b'dow mis-sibt filaxija blaqa tal-Kumitat Reġjonali għal Għawdex. F'din il-laqat kellmu s-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazjonalista Paul Borċ Olivier, l-Assistent Segretarju Ġenerali Jean-Pierre De Bono, il-Tesorir Peter Darmanin u l-Manager Reġjonali Kevin Xiberras. Il-laqa saret fl-Uffiċju tal-Partit Nazjonalista fil-Rabat Għawdex u għalija attendaw u il-Ministru Giovanna Debono, il-Segretarju Parlamentari Chris Said u d-Deputat Azzopardi. Fil-laqqa id-diskussjoni dwar l-impenn tal-Partit Nazjonalista favur Għawdex u kif Għawdex ibbenefika u koll misħubija fl-Unjoni Ewropea. Kien id-diskussa u koll l-ħidma tal-Partit Nazjonalista biex Għawdex jibqa fuq uddin fl-agenda tal-Partit, kif u koll sar id-diskussjoni dwar it-tesserament. Il-ħatt imbat il-Prim Ministru fl-imkien ma' Segretarju Ġenerali attendew u ddisa fl-okkazjoni tal-Festa ta' San Ġwan Bosco, din saret fl-Oratorio Don Bosco li jinsab fil-Rabat wara sar id-dialogu fl-uffiċċju tal-Partit Nazzjonalista f'ta' li fih tkellmu l-Prim-Ministru Kap tal-Partit Nazzjonalista Lorenz Gonzi, il-Ministru Tonio Fenek u s-Segretarju Parlamentari Mario De Marco. Aktar tard it-tmexxija tal-Partit Nazzjonalista tendiet għall-ikla tal ħbib fil-Grand Hotel fl mġar Din ikla tradizzjonali li tkun organizzata kull sena f'Jannar mill-Kumitat Distrettuali ta' Għawdex u issa saret ta' 38 darba. Attendaw il-Prim Ministru Lorenz Gonzi, Segretarju Ġenerali Paul Bolċo l uffiċjali tal-Partit Nazzjonalista, Ministri, Segretarji Parlamentari u Attivisti. Attendaw u koll Roberta Mezzola tedeskot Trikkas u Alex Perici Kanasċone li huma kandidati għall-elezzjonijiet parlamentari Ewropej. Lorenz Gonzi tkellem dwar is suċċess li qed jagħmel pajjiżna f'diversi oqsma u dan grazzi għal viżjoni li kellu l-Gvern Nazzjonalista li daħħal l U U għal li għalkemm pajjiżna qed jiffaċċja ħafna sfidi kaġun tal-kriżi internazzjonali jekkul kulħadd jagħti pajizna pajjiżna kapaċi dawn l-isfidi. U ringrazzja wkoll l-attivisti għawċin għal ħedma tagħhom.